ħana neħli samarajdi, ħafna jgħidu, imma sissa sirna kulħadd bil-label u min għandu dik ADHD u biex niġġustifikaw kulħadd jivvinta. Inti kif tirreaġixxu għal dik? Jiena naħseb qabel Peppi, konna ngħidu dak ma jridx jaf bl-iskola, x'imqareb, imħassar. U konna warbuhom fil-ġem nitfgħuhom fuq wara tad-desk tal-klassi u daqshekk. Illum sirna nifhmu aktar illi hemm il-kundizzjoni u qegħdin nippruvaw nagħtuhom l-għajnuna li għandhom bżonn. Mhux qed nillejbiljawhom, arafna li hemm xi ħaġa u din ix-xi ħaġa nafu x'inhi u qed nittakiljawa. Minflok nwarbuha u nitfaħħa mal-ġem. Mhux inventajna l-labels vera. Mhijiex labels. Din kundizzjoni tajjeb ngħidu li hija kundizzjoni fiżika. Jiena kont niġri mingħand speċjalista ieħor biex forsi xi ħadd jgħidli le m'għandux, mhux biex jgħidu li għandu. Eżatt. Jiena xtaqt nisma' li m'għandux, mhux li għandu. U di xi ħaġa fil-moħħ, ġifieri l-wiring Hija xi tal-moħħ. ħaġa neuroloġika, ġifieri. Ġifieri fiżika di mhux għax rabbejni ħmod jew għax. Inti li jkollok l-ADHD jew l-autism, ma tistax tara għax hija fuq ġewwa ta' ġisimna fejn mhux qed naraw. Issa għandek id-demm, inti bniedem li jekk bniedem għatajdeh u għandu d-demm, mhux sa tgħidlu le ta' m'għandek xejn għax qed tara d-demm. Istess ħaġa bl-awtiżmu, ma tistax tgħidlu m'għandek xejn. Meta qajt miegħek Sefora hekk qajt niftakar din l-immaġini li tajtni. Dat tifel tiegħek ma jitkellimx. U allura inti ma tistax tkun taf x'inhu jgħid l-iskola. Le, jiena għalkemm l-LSC tiegħu teacher ġifieri insemmilhom minn hawnhekk jgħidu li kollox jkun għamel. Imma meta jiena nħobb ħafna tfal u m'dem xtaqt li jkolli tfal u kont nimmaġinani il-konverzazzjonijiet li ħajkolli mat-tifel. U daw kollha taqbiżhom, speċi m'għandix esperjenza, ma nistax ngħidlu kif qed tħossok, x'għamilt l-iskola llum. Allura ġieli nippikjaħ mill-iskola u noqgħod nimxi bil-mod biex nisma' tfal tal-klassi xi jkunu qed jgħidu lill-mami tagħhom. Biex inkun naf mill-perspettiva tat-tfal għax it-teacher tgħidli. Imma mingħand it-tifel qatt ma nista' sissa ma nistax nisma' kif tkun marret il-ġurnata tiegħu. Illum qal xi kelma jaqgħu illum. Iva, llum ħareġ mill-iskola u qalli nixrob l-ewwel kelma. L-ewwel kelma Bil-Malti, bil-Malti. L-ewwel għax hu bl-Ingliż naqra li jitkellem, u llum kif ħareġ qalli nixrob. Sabiħa ħafna, ħafna. Tibqa' tiftakara din il-ġurnata. U aħna nkollu ngħidu l-tfal jibgħu trebs ddum tajtu. Inti għax qal nixrob kienet ċelebrazzjoni. Anka meta pereżempju ġieli kont nisma' parents. U int ħaddum tajat li mami sturdini, mami ġurnata, jien min jaf kemm kpejt biex nismagħha mami, illum jgħidli. Imma u llum ġieli ngergerjien tax ma jaqafx jgħidli mami wkoll, ġifieri li hu. Imma meta tkun mixtieq minnu l-oġġett ħossha iktar u ma neħdu xejn for granted fil-verità. Redjen, inti għandek tifel bl-awtiżmu, tifel ieħor bl-ADHD, ġifieri mhux ċajta li qed ngħidu. Plus li peress li huma ta' kuluru tfal tiegħek hawn ritratti tagħhom. Ikunu wkoll qed li bullied, pereżempju l-iskola, it-tfal. Iskola, futbol, waħda mill-affarijiet li ma ninsija qatt, kienu jqogħdu jkantawlu row your boat. Ġifieri qed jinsulentaw klandestin u mhux klandestin daqs li kieku ġib dajsa u qed tifhem. Ġiex kun jgħodu jkantawlu biex imur lura, speċi jew għeda. Ċinsulentaw li huwa klandestin, li huwa immigrant, ġifieri lura pajjiżek. Laqas li kieku kien ġifieri. Ġifieri. Waħda aktar, waħda naħseb l-iktar ħaġa li ma ninsija qatt sakemm imut ħanaħodha fil-qabar miegħi din Pep. Xi ħaġa li ġrat vera riċenti, waqt il-kbir kienet jilgħab logħba futbol u kull darba li jmiss il-ballun. it-tim oppost, tifel minn tim oppost, beda itih klim relatat mal-kulur tiegħu u biex imur lura lejn pajjiżu minn fejn ġie missieru u paroli tfal qed nitkellmu tfal ta' 14 sena Peppi ġifieri qed jilagħbu. It-tifel tiegħi staporta rrapporta lil min kien qed jieħossib il-logħba, lill-coach tiegħu, l-azzjoni ma ħadd ma ħa l-azzjoni fuq għal ħaġa minħabba li r-referi ma sema xejn
U spiċċa r-Italja u spiċċa l-ħażin fil-logħba spiċċa għala karta ħamra ħabba retaliation. Interessanti li għaw supermarket, value supermarket, jismu ma importax nsemmu, qed jagħmel autism hour. 2 hours, mhux 2 hours, Mit-3 sal-5 nhar ta' ħamis li minn hawnhekk ngħidilhom proset għax dan huwa hija xi ħaġa bżonjuża, vitali għalina. Unħeġġeġ il-ħadd ieħor jagħmilha wkoll għax Inħeġġu s-supermarkets kollha. kollha u mhux li tnaqqas l-istorbju pereżempju t-tifel tiegħi f'ċerta storbju f'ċerta dawl, iweġġa letteralment iweġġa widnieħ jew iweġġa jneħ. Daw per eżempju anka waqfu il-ħoss Tal-eżatt li tnaqqas l-istorbju li m'hemm bżonn għall-inqas qed jagħtik iktar ċans li ħajkun hemm inqas melda. Għax huma kif ibidlu l-ambjent, kif jaraw daw li jisimgħu jagħmlu l-istorbju. ġifieri tfew il-mużika baxxew id-dawl, il-ġobon grejt jawħ minn qabel biex ma jkunx hemm ħsejjes. Okay.